Fl-aħħar 3 snin ix-xirja bil-prodotti essenzjali għoliet medja ta' madwar 16 euro li jfisser li minn Jannar tal-2022 law ix-xirja għoliet bi 11.3%. Dan ġi żvelat waqt il-konferenza annwali tal-UHM Voice of the Workers, konferenza li ssir brabta ma' jum il-ħaddiem u li għal din is-sena iffukat fuq l-għoli tal-ħajja, il-prezzijiet tal-prodotti essenzjali u l-prezzijiet tal-proprjetà fl-aħħar 50 sena. Matul din il-preżentazzjoni ġi spjegat kif din il-union ilha twettaq dan l-eżerċizzju tal-prezzijiet sa minn Jannar tal-2022 fejn kull xahar imorru fi 3 supermarkets ewlenin u jaqdu xirja bil-prodotti bażiċi. Dan l-eżerċizzju jagħti stampa dwar kif ix-xirja komplet tola. Infatti ġi spjegat kif minn Jannar tal-2022 għal Jannar tal-2025 ix-xirja għoliet b'aktar minn 23 euro li jfisser medja ta' 17.5%. Dan fil-waqt li għall-ewwel 3 xhur ta' din is-sena il-medja tax-xirja kienet ta' 161 euro. Il-UHM innutat ukoll kif l-iskema stabbiltà m'għamlitx impatt sinifikanti fuq il-prezzijiet e kif ix-xejra tal-prezzijiet beqgħet konsistenti. Bil-union tirrimarka li l-iskema setet kienet aktar effettiva kieku inkludiet varjetà akbar ta' prodotti. Dan apparti li spjegat kif il-kola xorta qed tibqa' tiġi ntaxxata u allura jfisser li l-familji ma jkunux qed jirċievu l-kola b'mod sħiħ. Matul din il-konferenza ġiet preżentata wkoll analiżi tal-prezzijiet tal-proprjetà matul dawn l-aħħar 50 sena fejn fl-1975 il-medja tal-paga annwali kienet ftit inqas minn 2000 euro, bil-paga minima kienet ta' ftit aktar minn 1600. Bil-prezzijiet tal-appartament kien ta' medja ta' 6500, ta' dar kif titinqas minn 11,500 euro u ta' villa kien kważi 25,000 euro. U issa fl-2025 il-medja tal-paga annwali hija ta' ftit anqas minn 24,000 euro u dik tal-paga minima hija ta' madwar 11,500 euro. Bil-prezzijiet tal-proprjetà jinsabu f'livell ferm differenti. Prezz ta' appartament huwa medja ta' 325,000 euro, dar tiswa kważi 600,000 euro u villa kważi 2 miljuni. Matul il-konferenza ntqal kif il-proprjetà dejjem qed issir inqas affordabbli fejn iż-żgħażagħ tal-lum il-ġurnata qed jaħdmu kemm jifilħu iżda xorta waħda qed isibuha kważi impossibbli biex isiru sidin ta' darhom, realtà li ġiet deskritta bħala inaċċettabbli.